Fil-Parlament il-Ħamis filgħodu saret it-tnax-il edizzjoni tal-Parlament nazzjonali taż-Żgħażagħ. Hawn il-parteċipanti żgħażagħ inqasmu f'żewġ partiti u kull partit kellu tema x'jiddiskuti. L-ewwel partit iddiskuta l-ambjent u t-turiżmu, filwaqt li l-partit ieħor iddiskuta t-trasport pubbliku u d-dekriminalizzazzjoni tad-droga. Rachel Powell spjegat il-pożizzjoni tal-partit tagħha dwar il-bidla fil-liġi tad-droga. Fukajna fuq il-bord li irrid ikun hemm il-bord ta' droga, il-qorti ta' droga, il-fatt li minflok nittargetjaw id-drogat irdu nittargetjaw iktar li traffikant milli li drogat għax qed tkun hawn kruċjata kontra d-drogat meta fil-verità dawn għandhom bżonn min jgħinhom. Il-Parlament taż-Żgħażagħ jgħin ħafna żgħażagħ li jkunu qed jaspiraw biex jibdew fil-ħajja politika u l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ jagħtih ċerta importanza. Spjegata għaliex Isabel Camilleri, il-President tal-istess Kunsill. Kenna anka illum għandna kunsillier anka sindki li ħarġu minn hawnhekk, jien ukoll personali kont nieħu sehem qabel fil-Parlament taż-Żgħażagħ u llum anka spiċċajt il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Ġifieri dan huwa eżerċizzju biex iż-żgħażagħ tagħna jkomplu anka mhux illum biss, ma jaqafx illum biss eżerċizzju ma anka jkomplu qudiem fil-karriera mhux bil-fors politika partiġjana ma anke forsi jkunu attivi f'xi ħaġa oħra. Tkellimna mal-parteċipanti dwar is-sehem tagħhom f'din l-inizjattiva. Bħala żgħażagħ ovvjament li jgħinek li tista' titkellem u naħseb li anke l-idea tiegħek tressaqhom mingħajr biża'. Mela bażikament peress li tkun ilek taħdem tul is-sajf, tagħmel ir-riċerka tiegħek, tintaqa' ma' nies ġodda, jisek tkabbar il-perspettiva tiegħek dwar affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar ħajolqtu lilek. Il-proposti li ħarġu bihom dawn iż-żgħażagħ se jintbagħtu lill-Prim Ministru Joseph Muscat u lill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil.